Merħba, senjuri, għal-programm ieħor Ras Imbras. Ninsabu f'nofs ġimgħa ta' plenarja tal-Parlament Ewropew, waħda minn tal-aħħar effettivament, forsi fadal 2 jew 3, sta naraw għaliex nafu li f'Ġunju li ġej iridu mmorru nivvutaw. Però din il-ġimgħa il-membri parlamentari Ewropej Maltin ingħataw medalja minn matrix.eu. Se nippruvaw nifhmu x'inhu dan l-unur li bejnietom ħadu kollettivament u uħud minnhom ħadu medalja ferm iktar importanti minn oħrajn. Miegħi fl-studio Ras Imbras ma' Dr. Mario Samud, kap tal-Uffiċċju tal-Parlament Ewropew f'Malta. Nibdew l-ewwel nett matrix.eu l-Parlament Ewropew m'għandux x'jaqsam magħha u x'hekk. Eżatt. L-ewwel nett grazzi Mario tal-istadina u nsellem it-telespettaturi kollha. Matrix.eu huwa platform indipendenti illi għandu sistema li ilha taħdem għal numru ta' snin, jagħmel ċerta analiżi li permezz tagħha isir weighing biex ngħidlek tal-performance tal-MEPs. Dan l-istudju sab li l-MEPs Maltin fil-fatt għandhom peace sinifikanti ħafna fil-Parlament Ewropew. Huma t-tieni biex ngħidlek wara l-Ġermanja, illi biex ngħidu l-Ġermanja għandhom l-ikbar numru ta' MEPs u aħna għandna l-inqas. Xtaqt nara din il-kwotazzjoni, nieħu din il-kwotazzjoni minn dan ir-rapport partikolari, forsi nistgħu nitellgħuha wkoll fuq l-iskrin. Proportionally speaking, Malta has the second top overall influence score. Notably, Maltese MEPs at naraw hemmhekk have the strongest representation in leadership positions and the strongest networks. They are also punching above their weight. X'ifisser dan? Assolutament. Ifisser li l-MEPs tagħna f'dawn l-aħħar 6 snin fitxew illi jagħmlu il-preżenza tagħhom fil-Parlament Ewropew waħda li tħalli effett sinifikanti. Inti bħal kull ħaġa oħra li tkun MEP tista' jew tieħu rwol li jkun biex ngħidlek laid back. Tista' wkoll li tfittex illi minn dik il-pożizzjoni tibdel affarijiet u tinfluwenza l-leġiżlazzjoni li tolqotna ta' kuljum. U l-MEPs Maltin huwa eżattament dak li jagħmlu. Naturalment nafu li għandna l-President tal-Parlament Ewropew li hija Maltija, Roberta Metsola, u fil-fatt Roberta Metsola f'dan l-istarriċ ġabet il-voti massimi. Ġifieri hija l-iktar biex ngħidlek MEP influenti mill-Parlament kollu. Kważi mistennija di li jkollok isu l-President tal-Parlament Ewropew ikun l-iktar influenti fl-aħħar mill-aħħar u qed imexxi, f'dal-każ qiegħed tmexxi. Eżattament. Però wkoll il-Presidenza ta' Roberta Metsola kienet karatterizzata kienet presidenza attiva ħafna, mhux il-Presidenti kollha jkollhom l-istess attitudni, jkun il-Presidenti li jkunu iktar laid back biex ngħidlek. Roberta Metsola kienet preżent immens matul dawn is-sentej u nofs, kostantement iddur l-istati membri, kostantement iltaqa' ma' ċittadini, ma' stakeholders, u ppuxxjat ħafna wkoll affarijiet li huma d-demokrazija, l-media freedom, eccetera. U dak għamel allura MEP influenti ħafna. Il-President tal-Parlament Ewropew jieħu wkoll parti attiva fil-European Council, fil-Kunsill Ewropew. Ġifieri da meta jkun hemm il-laqgħa għolja tal-mexxejja Ewropej tkun qed hemmhekk biex twassal il-vot Il-President tal-Parlament Ewropew dejjem jindirizza lill-European Council u hemmhekk naturalment allura qiegħda tagħti ċerta input importanti għal dak li huwa d-direzzjoni tal-Unjoni Ewropea. Alexa Ġussaliba wkoll ma' top 40 under 40 apparti li f'ċertu oqsma kien qiegħed jiffiċċja fuq quddiem ukoll. Eżattament, l-MP Ġussaliba l-ewwel nett huwa Viċi President tas-Soċjalisti u Demokratiċi, ġifieri dak huwa wkoll għandu rwol fil-partit tiegħu li huwa ta' ċertu pis. Huwa Viċi President Viċi Chair tal-Kumitat dwar il-Petizzjonijiet, huwa membru attiv ħafna tal-Kumitat dwar is-Suq Intern u l-Protezzjoni tal-Konsumatur. U hemmhekk kien strumentali diversi leġiżlazzjonijiet, naħseb li żjed waħda li huwa magħrufa liha huwa l-Common Charger. Common Charger hija ħaġa li tagħmel differenza għal kulħadd għaliex illum biha din il-leġiżlazzjoni jekk qed tuża Apple, jekk qed tuża Samsung, jekk qed tuża kwalunkwe telefon jew anke computer, ti għandek charger wieħed illi meta tibdel it-telefon m'għandekx għalfejn tarmih u toqgħod tixtri ieħor. Din ukoll ġie apparti illi ħatifranka ċertu flus, ħassalva wkoll ħatnaqqas mill-rimi, ġifieri xi ħaġa li għall-ambjent hija tajba wkoll. Dawn huma inizjattivi li jagħmlu differenza fil-ħajja tan-nies u l-MEPs Maltin kienu b'mod partikolari qed jaħdmu fihom anke jekk issemmi l-ħaddieħor David Kaza, Alfred Sant, Josian Kutajer u Cyrus Enger ħadu inizjattivi kollha kemm huma ta' affarijiet illi jolqtu lin-nies fil-ħajja ta' kuljum, mhux affarijiet li qegħdin hemm fuq. Eżatt. Nerġgħu nsemmu Ġussaliba stess, pereżempju kien strumentali fid-digital services
Act. Li sa dak iż-żmien kellek kważi anarkija fejn jidħol is-sistema online ta' kif il-Facebook, l-Instagram, etc. jużaw id-data ta' dawk li jużawhom. Kun jgħidulek inti qed tuża l-Facebook b'xejn, però ma kien b'xejn xejn, għaliex kienu jaqbdu d-data tiegħek u jbijawha. Id-data tiswa l-flus u ma jieħdu awtomatikament. Eżattament. Permezz tal-intervent tiegħu illum inti tagħti konsens, dak li tagħti konsens għalih naqas għax qabel kien ikollok lista tant twila illi qas kont kważi kull darba li tidħol fil-pjattaforma kien ikollok toqgħod. Eżatt. Ġifieri dik hija ħaġa illi tolqot il-kulħadd, iċ-ċittadini Ewropej across the board. Ħares, x'jagħmel minn MP effettiv? U f'dal każ partikolari, dan ir-rapport partikolari qed jgħidilna isma' l-Maltin influenti ħafna għandhom il-kuntatti minkejja li huma lid-delegazzjoni żgħira 6 MPs kollox, għandhom il-kuntatti foqsma differenti. L-ewwel nett naħseb huwa importanti li tagħżel kumitat fil-bidu tal-leġiżlazzjoni illi huwa kumitat ta' ċertu peace. U li bieħ tista' tagħmel differenza across the board, mhux sempliċement. Ma jfissirx li ħadd jieħdu għax jista' jkun hemm ħadd ieħor tiġġieled għal dak is-siġġiel. Il-vantaġġ tal-MPs tagħna huma li huma parti mill-IPP u mis-Soċjalisti u Demokratiċi li huma l-ikbar żewġ gruppi. Però xorta internament inti għandek MPs oħra li jkunu qed jiġġieldu anke biex ikunu rapporters biex imexxu ċerti files importanti. Però l-MPs tagħna irnexxielhom anke jkunu in the lead ta' files importanti. Pereżempju, Alfred Sant attwalment kellu f'idejh il-Listing Act. Sar ftehim fuq u milux dan huwa platform issa biex ngħidlek biex kumpaniji żgħar ikunu jistgħu joffru ix-shares tagħhom fuq il-market b'ċerta wkoll regolamenti li huma importanti, b'ċerta regoli li huma importanti anke biex jipproteġu lil min qed jixtrihom. Però daw ir-regoli jiffaċilitaw dik il-possibilità għall-intrapriżi żgħar. Josiane Cutajar, pereżempju, kienet fajl ieħor illi ser jiġi vvutat il-short term lets, il-kirjiet fuq żmien qasir. Il-bżonn li jkollok regolamentazzjoni ta' affarijiet bħal Airbnb, pereżempju, x'inkella jkollok anarkija jekk daw l-tip ta' affarijiet ma jiġu segwiti. Cyrus Enger li kien ukoll attiv ħafna fuq affarijiet ta' ambjent u human rights. U David Kaza illi, again, nissemma bħala fit-top 20 MPs influenti fil-kamp ta' social rights, għaliex pereżempju kellu f'idejh il-Social Climate Fund, li kien importanti ħafna. Ovvjament l-ambjent huwa importanti, però inti wkoll timmitiga l-effett ta' ċerti provisions fuq minnu iktar vulnerabbli minn ma jaffordihomx. X'inhu r-rwol tagħkom bħala Uffiċċju tal-Parlament Ewropew? Intom qegħdin hemmhekk biex tagħtu support lill-MPs, f'dal każ il-MPs Maltin, jew qegħdin hemmhekk biex tirrappreżentaw l-interessi tal-Parlament Ewropew f'Malta? Biex ngħidlek huwa mix ta' tnejn li huma. Aħna nservu bħala nħobb ngħid the ears and the eyes on the ground tal-Parlament Ewropew fil-pajjiż. Bħalna hemm uffiċċju f'kull kapitali oħra. Permezz hekk aħna għandna biex ngħidlek linja diretta mal-Parlament nirrapportaw x'inhu jiġri hawn, però wkoll nippruvaw infehmu fuq livell lokali x'qed isir fil-Parlament Ewropew fosthom il-leġiżlazzjoni li tkun għaddejja u li qed jaħdmu fuq l-MPs tagħna. L-MPs tagħna nippruvaw nresquhom pereżempju viċin ta' l-stakeholders. Għalax l-stakeholders huwa importanti naf il-negozjanti, il-unions. Daw l-stakeholders illi għandek bżonn il-pożizzjoni tagħhom tasal fi Brussell biex ikunu jistgħu wkoll jinfluwenzaw dik il-leġiżlazzjoni. Huwa importanti li jkunu kuxjenti biex ngħidlek tal-bżonnijiet lokali wkoll. Risqa lejn tniema din il-leġislatura u ma kienx leġislatura diffiċli, anzi ma kienet xejn leġislatura faċli, anzi kienet diffiċli ħafna. Covid, il-gwerra fl-Ukrajna, issa l-gwerra f'Gaza, il-problemi fl-isfera diġitali u referejna lihom ukoll ftit tal-ħin ilu. Imma kien ippreparat il-Parlament Ewropew taħseb bl-ammont ta' ħidma li jagħmel minn plenarja l-oħra u laqgħat l-oħrajn li jsiru fil-kumitat biex jippreparaw għalihom. Daw wieġeb għalihom tajjeb jew le? Naħseb li wieġeb għalihom tajjeb ħafna, però kienu wkoll 5 snin ta' sfidi kbar illi 5 snin ilu kważi ħadd ma antiċipahom. Dawn l-affarijiet li semmejt ħadd ma kien jitkellem. Ħadd ma antiċipahom, partikolarment iż-żewġ fatturi enormi li seħħu f'daw il-5 snin l-ewwel waħda kienet il-Covid, dik tarrajv immedjatament kważi 6 xhur wara illi beda il-Parlament. Fil-fatt f'dak iż-żmien ħaġa interessanti l-MPs kienu jiġu l-uffiċċju tagħna u jagħmlu dik li konna nsejħula remote plenary. Kienu jaqbdu mill-uffiċċji u jagħmlu l-interventi tagħhom li solitament isiru Strasbourg.
Mbagħad apparti dik u dik waslet ukoll dik kellha effetti għaliex l-Unjoni Ewropea pereżempju adottat il-Recovery Pact, il-Recovery Program, li kien budget sostanzjali ħafna sabiex Resilience Facility biex l-ekonomiji setgħu jibqgħu għaddejjin u ma jkrollawx minħabba l-Covid. Però fuq din tal-bdiewa l-Parlament Ewropew kien kritikat daqsxejn anke minn ċertu pożizzjonijiet ta' ċertu MEPs li hemm fil-Parlament Ewropew. Taħseb illi l-membri parlamentari Ewropej fl-aħħar ftit issa fl-aħħar ftit xhur lesti wieġbu għal dawn it-tħassib li għandhom il-bdiewa Ewropej? Il-bdiewa din hija kwestjoni li ilha sejra, din kważi sena l-sena jiena niftakar meta wasal Brussell fl-2008 fl-ewwel ġimgħa tiegħi kien hemm protesta enormi tal-bdiewa li bdew jaħarqu tires u ħej u affarijiet hekk. Il-bidja hija ovvjament settur essenzjali għal kulħadd għax mingħajrha ma ngħixux. Però xi kultant il-bilanċ vera li hemm problema biex jintlaħaq il-bilanċ bej l-interessi tal-bdiewa l-ambjent, pereżempju, xi kultant jittieħdu deċiżjonijiet li għandhom x'jaqsmu mal-ambjent li joqtu lill-bdiewa b'mod negattiv. U għal hemmhekk importanti wkoll li jkollhom ċertu sosten li jkollhom kumpens ukoll għal deċiżjonijiet li jistgħu jaffettwawhom. Illum fil-Parlament Ewropew kien hemm il-mara ta' Alexej Navalny, Julia Navalnaya, u indirizzat il-Parlament Ewropew u l-mexxejja Ewropej essenzjalment qaltilhom tkunux boring jekk tridu terbħu lil Putin, kunu innovattivi fil-mod kif twasslu l-messaġġ tagħkom u qaltilhom isma' s-sanzjonijiet ma jaħdmux. Kif toħodha inti din illi mhux Navalnaya nnifisha biss ta' anke meta jkun hemm dawn is-sitwazzjonijiet ħafna drabi il-Parlament Ewropew jistieden lil daw il-personaġġi biex iservi bħala tihom pjattaforma fejn ikunu jistgħu waslu l-messaġġ. L-ewwel konna qed ngħidu li f'daw il-5 snin kellna l-isfida tal-Covid. L-isfida l-oħra li ħadd mara kienet l-invażjoni tar-Russja fuq l-Ukrajina. U dik hija waħda mill-effetti tal-problemi serji li hemm fir-Russja fosthom kif rajna din reċentament il-qtil x'nistgħu ngħidu, qtil ta' Navalny dan Anyway, il-Parlament Ewropew dejjem jafas fuq l-element tad-demokrazija. L-Unjoni Ewropea fejn tidħol il-pjattaforma internazzjonali forsi mhux dejjem titkellem b'vuċi waħda u jkollok anke ċertu dissens bejn l-istati membri infushom dwar the way forward. Għandek ukoll stati membri li huma viċin tar-Russja u li xi kultant fil-Kunsill they put on certain breaks. Il-Parlament Ewropew minn nifsu huwa dejjem favur id-demokrazija, kważi kull riżoluzzjoni li kien hemm kienet kważi unanima, mhux unanima għaliex ikollok ukoll MPs li huma ikun hemm vuċijiet li jkunu hekk viċin tar-Russja, però bla dubju ta' xejn il-Parlament kien sostenitur enormi tal-Ukrajina dil-ġimgħa wkoll vota biex l-Ukrajina tingħata iktar appoġġ finanzjarju wkoll kienet din il-plenarja. U l-kawża tad-demokrazija hija finalment l-essenzjali raison d'être tal-Parlament. Il-Parlament huwa l-uniku istituzzjoni li huwa eletta demokratikament u allura għandu wkoll l-interess li jkun hemm id-demokrazija anke barra mill-Ewropa. L-aħħar mistoqsija, risqina l-elezzjonijiet ta' Ġunju li ġej. Popolari u soċjal-demokratiċi ħajibqgħu l-iktar b'saħħithom jew il-lemin estrem se jolli rasu tant li jista' itellifhom. L-indikazzjonijiet qed juru li se jitqawwa l-lemin estrem. Kemm ma nafux għaliex fl-2019 ukoll kien hemm ċerta previżjoni li jista' jkun parlament iktar euroxettiku li fil-verità mbagħad ma seħħitx. Baqgħu l-PP u l-SND li żjed żewġ gruppi b'saħħithom u kellek ukoll il-Liberali u l-Greens li għandhom saħħa bejniethom. Issa jidher li ħajkun hemm iktar prevalenza tal-lemin estrem. Wieħed irid jara però ukoll ċerti alleanzi għaliex għandek pereżempju Italjani Meloni fejn ħadd tmur. Fil-bidu Meloni kienet isa konsidrata bħala lemin estrem. Illum il-pożizzjonijiet li ħadet saret daqsxejn iktar. Orbot iżjed lejn iċ-ċentru. Ġifieri xi kultant wieħed ukoll irid jara eventwalment xi jkunu d-dinamiċi u fejn imorru l-affarijiet. Ħafna, Dr. Marja Sammut, grazzi ħafna tal-li kont Rasim Bras magħna l-programm tal-lum. Semmejna fil-bidu ta' dan parti minn dan il-programm id-diskors ta' Julia Navalnaya fil-Parlament Ewropew se nkunu qegħdin inxandru fuq TVM News Plus fl-4:15 minn hawn u ftit tal-ħin ieħor. Grazzi tal-li segwejtuna.